Għat-tielet sena konsekuttiva pensjonanti li għalqu 62 sena ser jerġgħu jingħataw l-opportunità li jinvestu flushom f'bond tal-Gvern b'rata ta' imax ta' 3% fis-sena. Dan ser ikun it-tielet ħruġ ta' dan it-tip ta' bond li se jkollu massimu ta' 100 miljun euro. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna ħabbar li fl-aħħar sentejn 21,000 anzjan tejbu d-dħul tagħhom wara li jsellef minn għandhom ma' 300 miljun euro għal din l-iskema. Il-bond magħruf bħala 62 Plus se joħroġ lin-9 Marzu u fih jistgħu jipparteċipaw dawk li għandhom il fuq minn 62 sena jew twildu qabel l-1957. Fil-fatt disa tiftaħ fit-13 u l-14 ta' Marzu, għalkemm wieħed jista' jmur anke ġimgħa qabel iġib il-formoli mill-bank jew minn il-broker tiegħu, però qed nafżaw minn issa ħalli dak li jkun jaħseb u jekk ikun irid jirtira xi flejjes jew hekk ma jitlifx l-imax fuqhom. Din hija popolari ħafna għaliex il-rati tal-imax sfortunatament inħabba l-andament ekonomiku Ewropew, il-Bank Ċentrali Ewropew sa jżomm għal-qudiem l-istess rati ta' imax u allura il-Gvern qiegħed joffri bond ta' 3% li hija ogħla minn dak li qiegħed joffri s-suq. Qal li bħal skemi li ħarġu fil-passat il-bond jimmatura f'5 snin u jitħallas darbtejn fis-sena. Spjega li f'każ ta' domanda qawwija se tingħata preferenza li dawk li ma applikawx fis-snin ta' qabel. Kull investitur jista' jinvesti massimu ta' 10,000 euro b'minimu ta' 500 euro kull persuna. Il-Gvern jgħid nifmek u qegħdin ngħinek ukoll biex inti tkompli. Għall-inqas il-Gvern ikollu jikkontribwixxi għaliha dina għaliex kieku jmur fis-suq isib ir-rati ferm iktar baxxi, imma dan huma primarjament u unikament għal nies illi ikunu qegħdin fil-età tal-irtirar. Il-Professur Scicluna qal kif permezz ta' dan il-ħruġ il-Gvern qed iwettaq wiegħed oħra tal-baġġit għal din is-sena immirata biex tkompli ttejjeb id-dħul tal-pensjonanti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.